Fl-episodju tal-lum nerġgħu nagħtu titwila x'qed itektek fil-kċina, imma darba bżewqa kemm xejn aktar artiġjanali. Ngħidu kelma ma' Daniela Aquilina, gradwata fl-ITS li tmexxi negozju fejn flimkien ma' żewġa Charles jispeċjalizzaw fit-tisjir ta' delikatessin tradizzjonali. Wara bosta snin jaħdmu fi stabilimenti tal-catering madwar ir-Renju Unit, Daniela u Charles irħewla lura lejn Malta u kien hawnhekk illi nibet dan in-negozju 7 snin ilu. Jiena gradwajt l-ITS 2004 Food Preparation and Production. Nasab kienet ta' żgħira ma ġietx kombinazzjoni. Tipo d-dar in-nanna kienet dejjem missajjar iktar minn ommi, ġifieri, allura kemm dejjem dik li su bonding man-nanna u affarijiet hekk. U mbagħad eventually meta tagħmel l-eżamijiet l-ITS kienet jisa ħaġa mhux ġdida fis-saġġ imma kienet opportunità li mbagħad eventually in the long run bidlet li ħajti. Ma żewġi Charles nitqajt l-ITS, ġifieri konna żgħar, aħna tħanna l-ITS ta' 18 u minn hemm ġifieri kienet bdiet ir-relazzjoni tagħna l-ITS. Aħna wara li spiċċajna l-ITS, ġifieri konna għadna żgħar għas kellna 20 sena u ddeċidejna li nitilqu l-Ingilterra. Aħna qabel l-ITS kienet requirement li tagħmel sena bil-fors barra. Għamilna dik is-sena, l-iskola ma kienx riditna li jkunu flimkien għax dak iż-żmien tkun għadek żgħir u forsi dak li jkun jieqaf mill-istudju nħabba relazzjoni. Inżilna, spiċċajna, gradwajna u mbagħad għamilna 10 snin l-Ingilterra. Ma kienx faċli, dak kien żmien ieħor, il-mobiles kienu għadhom fil-bidu, ġifieri. Ġejna lura u ridna xi ħaġa r-rasna, ridna xi ħaġa tagħna u naħseb bess li konna ngħixu barra jnitna li ikelna prodott Malti li niffukaw għalfejn għandna dejjem nixtru nħarsu lejn pajjiżi oħra meta aħna għandna prodott vera vera tajjeb. L-akki li issa qed tidħol il-kultura promote local, promote Maltese, artisans u affarijiet hekk. U għażilna li naħdu nitlu bħala kategorija artisan, ġifieri aħna għandna small artisan business. Charles, he's a professional chef, ġifieri chef professjonali, jaħdem ġo lukanda 5 stilel u Malta. U sajja ġifieri hemm background kbir. Jiena wkoll kont food preparation, kont naħdem anke l-Ingilterra u meta ġejna lura ma bqajtx naħdem fil-linja tal-kċina. Ġifieri jien iktar nħossib it-tmexxija, il-social media li huwa importanti immens, il-social media, nagħmlu markets, nikkoordina l-markets, ġifieri niddilja mal-klijenti, through emails, nara l-bookings, what's next, what's coming, ġifieri Charles jisu jivvinta, jikkrea u jiena tipo labeling, promotion, il-kumplament basically li jibqa' to run a small business. Il-prodott tagħna huwa vast ħafna, ċertu affarijiet bdew b'kombinazzjoni. Eżempju, aħna nagħmlu souvenirs ta' tiġijiet. Di bdiet vera random, kellna t-tifla tajnija hamper li t-teacher kien ħadd iżżewweġ u qalt nara tagħmluli żejt bħala souvenir u minn hemm bdiet iċ-chain ir-range ta' souvenirs. Nispeċjalizzaw anke f'ċokkolata, aħna nagħmlu torrone, nippruvaw nkunu uniċi fil-prodotti tagħna. Eżempju, aħna nagħmlu l-imbuljuta fil-vażetti. Ħaġa tradizzjonali ħafna, dik ħadd ma jagħmilha, aħna biss nagħmluha. Ġifieri hemm dak l-element oġġett differenti, mhux dejjem l-istess. Naħseb bħala kċina Maltija għandna ħafna x'noffru, mhux dejjem l-istess żewġ affarijiet. U dak huwa l-iskop tagħna li noħolqu xi ħaġa differenti. Ħafna nies ilhom isifru, mhux bħal qabel, ġifieri jafu jażlu, hemm ix-xelta u jkunu jafu l-kwalità tal-prodott u x'inhu fl-aħħar mill-aħħar. Lura l-Akkademja, Daniela tkellmet magħna wkoll dwar meta wara kważi 20 sena mindu kienet telqet reġgħet lura l-ITS. Din id-darba biex tagħmel kors ta' gwida
bi speċjalizzazzjoni fit-turiżmu kulinarju. Għalaqna d-diskussjoni tagħna ma' Daniela billi tfajna dawl fuq dan il-mestier u skoprejna ftit aktar fiex jinvolvi. L-ITS rġajt ħalt, kont ta' ħafna ikbar, kont ħanalaq 40, bżewġ tfal, qabad ġie l-Covid. L-ITS xtaqt nidħol kienet idea li dejjem xtaqt nagħmel. Il-history nħobba ħafna u l-iktar nħobb history of food. Food tourism, fil-fatt it-teżi tiegħi kienet, il-question kienet in-nies isifru għall-ikel u kont sorpriża ħafna mill-feedback li kelli, għax aħna ħsib li aħna biss għax inħobbu nieklu u ġivu tkrabbejna f'dak l-ambjent. Iwa, in-nies isifru anka għall-irwejjaħ, the sense of smell, the place, juhdok lura fil-memorji. U kien ħaġa vera affaxxinanti għalija li niskopri dawn l-affarijiet. Bil-guiding, ovvjament, tistudja tagħmel il-kors għax unfortunately għaw ħafna illegal guiding u nipprovaw anka n-nies meta jibbukjaw legal guide. Aħna l-ek studjajna, illum kulħadd jista' jmur fuq il-Google, imma hemm l-istudja minn knowledge warah li tkun licensed qualified guide. Malta għandna ġifieri livell tajjeb ħafna ta' gwidi u dejjem nitalmu minn xulxin fl-aħħar mill-aħħar dik li. Importanti għax inti l-ikel aħna anke fil-kultura tagħna dejjem ħaniltaqgħu ħanbiċ niċċelebraw. Allura inti qisek qiegħda iktar relax u anke għalina jiena nħobb inħallat il-history mal-ikel għax dak li jkun tipo l-ikel huwa parti mill-identità tagħna, mill-istorja tagħna. Aħna għandna ħafna mhux pastizzi biss ġifieri, imma anke fi żmien il-kavallieri x'kienu jiklu fi żmien it-tempi. Darba sibt riċetta ġifieri ta' Heritage Malta u għandhom collection kif kienu jagħmlu ishom crackers ta' żmien it-tempi. U kont għamilta ġifieri għall-eżami kienet intoġbus kien xi ħaġa innovattiva. Dak li nħobb jien naffaxxina ruħi għaw ħafna riċerka, tissir ħafna riċerka anke minn professuri għax anke bl-ikel jurina kif kienu jgħixu l-identità. Manka minn pitturi nistgħu nieħdu ara. Dak iż-żmien kien hawn ċertu affarijiet li llum noħduhom for granted. L-imħabba għall-gastronomija tispikka f'Daniela u Charles, tant illi issa bdew jimirħu lil mill-prodotti artiġjanali li joħolqu u bdew joffru wkoll servizzi ta' catering tagħhom stess. Daniela komplit tispjegalna x'imbutthom biex jagħtu bidu għal din l-avventura l-ġdida u kif waslu għal fejn waslu llum. Xtaqna naqdu iż-żewġ elementi li inħoss li huma il-punt strong point tagħna li huma il-catering background li ir-raġel iktar minni għax baqa' jaħdem fis-settur u l-guiding u naqduhom flimkien u nikkreaw xi ħaġa partikolari. Il-kunċett huwa li għadna iż-żewġ fatturi li huma l-kċina Maltija u l-istorja ta' Malta. Għadnihom kif għadnihom, ikkrejna tur. Tur, ġifieri klijenti jiġu jibbukjaw mill-medja soċjali u jien nintaqa' magħhom, nifqu ċertu postijiet biex indewwaqhom ċertu prodotti Maltin. Aħna qegħdin mixjin madwar il-belt kapitali tagħna, niġbru qegħdin nixtru affarijiet bħal herbs, kafe, nuħdu naqa' kafe Malti wkoll, u mbagħad ninżlu ġo kċina partikolari, il-Belt Valletta stess, u nibdew insajru li nkunu xtrajna. U ma l-klijenti qed jieħdu l-istorja imma fl-istess ħin qed jirrelassaw u anke kien hemm dak il-isu achievement li krejajt xi ħaġa minn dawk l-affarijiet li xtrajt. Dak hu l-kunċett u mbagħad fl-aħħar nġabru madwar mejda u kulħadd jkolli sajjar basically. Aħna rridu nkunu bħala gwida inti tkun mela tkun tabib, tkun teacher, tkun nurse, tkun ta' fit-temp, real estate agent, xiktar, kull job basically, kull job. Għax ħajsaqsuk inti l-ambasċatur ta' pajjiżek, f'dak il-ftit ħin li għandek u tkun taf mhux fuq kollox, imma irid ikollek naqa' knowledge
Jiena eżempju nsegwi ħafna l-aħbarijiet u anke kurrenti niggajda bit-Taljan ukoll, allura tkun taf x'qed jiġri pajjiżi oħra mhux pajjiżek biss. Tkun dejjem informat biex tipprov fejn ma tafx, tgħid ma nafx, niċċekkja u niġi tikdeb qatt għax illum il-ġurnata ifittxu fuq il-mobile, kulħadd għandu l-faċilità tal-mobile u mbagħad tispiċċa aħjar tgħid ma nafx u tfittex u terġa' tmur lura lejn-klient. Ħafna turisti ikunu sorpriżi li għandna storja kbira. Ħafna turisti jiġu jaħsbu iwa Malta, there's a rock in the middle of the Mediterranean. Ma jaħsbuwix daqshekk rikka. Allura anke jippjanaw 3 ijiem u 3 ijiem mhumiex biżżejjed biex iddur kullum kien. Ġifieri naħseb xi kultant Malta hija underestimated. Messaġġ għat-tfajliet li jixtiequ jieħdu dil-karriera. Ifhimni tiġi ħafna ostakoli, l-affarijiet inbidlu ħafna llum minn meta bdejt jiena. Taqta' qalbek qatt anke jekk ikollu bil-familja għax jiena għandi ħafna għajnuna ngħid il-verità. Imma ifhimni fl-aħħar mill-aħħar jekk tkun oġġett tixtieq u tistinka għalih, u llum hawn il-mezzi ġifieri neċessarji biex wieħed jitgħallem l-ITS titħarreġ minn kull tip ta' settur u go for it, that's it, go for it. Għalkemm kellna ngħidula saħħa lil Daniela, aħna nerġgħu naraw lil xulxin m'għandhomux. U jekk l-episodju tal-lum fetħilkom l-aptit, m'għandniex dubju li dak li jmiss ukoll se jinżlilkom għasel. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.